Meta dan l-speaker ma jkunx qiegħed jagħmel dawn l-obbligi allura jiena mhux ħankun qiegħed naċċetta, l-oppożizzjoni mhux ħankun qed naċċettaw din l-imġiba u se nkun qegħdin naħdmu biex naraw li hu jwettaq dmiru, altrimenti iva nkunu qegħdin nikkonsidraw nagħmlu kull azzjoni neċessarja. Ex qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara d-diskussjoni fil-Parlament fuq il-mozzjoni li ppreżenta huwa stess, mozzjoni li fukat fuq l-aġir tal-Speaker Anġlu Farrugia. F'kummenti lil ġurnalisti Bernard Grech insista li l-interess tal-poplu għandu dejjem jiġi l-ewwel u għandu jitħares mill-istituzzjonijiet kollha. Kull min f'dan il-pajjiż għandu rwol pubbliku, għandu rwol kostituzzjonali kif għandu koll l-Speaker tal-pajjiż irid iwettaq dmiru u jħares l-interess tal-poplu Malti kollu u mhux le tal-Gvern tal-ġurnata. Mistoqsi dwar l-eventwalità li ssir sejħa biex l-Speaker jirriżenja, Bernard Grech wieġeb li din issir kemm il-darba l-Speaker jibqa' jaġixxi b'dan il-mod.